Il-Kummissjoni Ewropea proponiet reviżjoni tal-Emissions Trading System l-ETS, is-sistema tal-Unjoni Ewropea li tpoġġi prezz fuq l-emissjonijiet tal-karbonju fis-setturi marittimu tal-avjazzjoni u oħrajn bil-għan li jitnaqsu l-emissjonijiet madwar l-Ewropa. Fost il-bidliet proposti hemm il-merkanzija li tasal minn portijiet barra l-Unjoni Ewropea u li mhijiex destinata għas-suq Ewropew ma tibqax soġġetta għal ħlasijiet tal-ETS. Il-proposta testendi wkoll il-klawżola dwar il-portijiet fil-viċin biex tkopri portijiet kompetituri kollha fl-Afrika ta' fuq, filwaqt li fis-settur tal-avjazzjoni is-sospensjoni temporanja tal-ħlas sħiħ tal-ETS fuq titjiriet li jitilqu minn Malta tibqa' fis-seħħ sal-2032. Il-Ministeru għall-Enerġija, l-Ambjent u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir qal li l-Gvern jilqa' dawn il-miżuri għax skontu isaħħu l-kompetittività tal-Malta Freeport, jipproteġu l-konnettività bl-ajru u jirriflettu realtajiet tal-Istati Gżejjer. Żied li l-proposta żomm ukoll allokazzjoni dedikata midħul tal-ETS għal Malta, Ċipru u l-Greċja sal-2038 u sostna li dawn ir-riżultati huma frott ħidma kontinwa li wettaq mal-istituzzjonijiet Ewropej u konsultazzjoni mas-settur privat. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li l-propostaturi kif Malta tista' taqqat l-ambizzjoni klimatika mal-ħarsien tal-interess nazzjonali u li r-realtajiet tal-pajjiż qed ikunu riflessi fir-reviżjoni. Saħqet li l-azzjoni klimatika trid tibqa' ambizzjuża iżda fuq kollox trid tkun ukoll waħda ġusta. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Business Bureau, Mario Xwireb, qal li l-MBB tappoġġa kull inizjattiva biex jonqsu l-emissjonijiet, iżda sostna li qatt hemm bżonn aktar miżuri konkreti biex jitħarsu l-interessi tal-Istati Gżejjer b'mod partikolari fis-settur tal-avjazzjoni. Proposta li tinkludi affarijiet interessanti, ma dana kollu nemmnu li kellu jkun hemm iktar proposti tangibbli fl-ispirtu wkoll tal-istrateġija tal-Gżejjer li kienet ippubblikata mill-Kummissjoni Ewropea ftit tal-ġimgħat ilu. Pratikament din ma tindirizzax affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-avjazzjoni, tindirizza affarijiet li għandhom x'jaqsmu mas-settur marittimu, hemm bżonn li nkomplu nistudjawhom biex naraw l-effetti effettivament x'se jkunu, u dan se nkomplu nagħmluh u se nkomplu nimbuttaw bħala Malta Business Bureau fisem il-Kamra tal-Kummerċ fisem l-MHRA ukoll se nkomplu nimbuttaw l-istituzzjonijiet Ewropej, il-Gvern, l-MEPs għaliex fl-aħħar mill-aħħar irridu nippruvaw kemm jista' jkun inġibu proposta li tagħmel sens għal Malta. Il-proposta issa trid tiġi diskussa mill-Istati Membri u mill-Parlament Ewropew qabel tkun approvata u tidħol fis-seħħ.